il-mulejja tikom Islim. Il-Vanġelu ta' nhar il-ħadd li ġej jitkellem fuq il-mamudija ta' Ġesù. Però jfakkarna wkoll fil-mamudija tagħna. Għana wkoll bħal Ġesù imsejħa biex il-Missier jgħid l-istess kliem fuqna. Dan hu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Il-mulej illum jistedinna biex jekk tassew aħna rridu li jsib l-għaxqa tagħna irridu nisimgħu minn ibnu Ġesù Kristu. Irridu niċħdu dak li huwa ħażin u rridu naċċettaw lill-mulej, lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispirtu Santu li fil-mamudija tagħna aħna ċċettajna jew aħjar il-ġenituri tagħna u l-parenti tagħna ċċettaw għalina it-Trinità. Aħna nies Trinitari. Mhux biss Kristjani, imma aħna nies tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Fil-mamudija aħna rċevejna l-karattru biex nejxu l-ħajja ta' Ġesù. Rċevejna l-Ispirtu li jagħtina l-qawwa li nkunu dixxipli ta' Ġesù. F'kelma waħda rċevejna dak kollu li neħtieġu biex Ġesù jgħix ġo fina. Għalhekk Missier f'isem Ġesù Kristu bid-dem ta' Ġesù bil-qawwa tal-Ispirtu. Ħares mill-ġdid lejna b'imħabba. Erġa' tina l-grazzja mulej li nejxu dak li wednik fil-mamudija. U b'qawwa kbira u b'umiltà nitolbuk biex tgħix inti fina u tikber int fina u dak li hu tagħna jiġ kien. Nitolbuk mulej li tagħmilna Ġesù fil-ħsieb, fil-kliem, fil-emil tagħna. Tina l-Ispirtu ta' Ġesù ħalli mhux aħna nejxu imma Ġesù jgħix fina. Nitolbu dan missier f'isem Ġesù bid-dem ta' Ġesù u bil-qawwa tal-Ispirtu. U nitolbu l-Marija biex bit-talb tagħha aħna inkunu tassew Ġesù għall-oħrajn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mitinbin issew fis-sija tal-mewtan ammen. Birikkom Alla li jista' kollox fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.